Fl-aħħar 24 siegħa mietu żewġ persuni oħra kaġun tal-COVID-19, raġel ta' 41 sena u mara ta' 69 sena. Blatt tal-vittmi bekk jitla għal 444. Dan ifisser li fl-aħħar 8 ijiem pajjiżna kellu 4 vittmi kawża tal-virus, fil-waqt li mhux magħruf jekk dawn kienux rikoverati fi sptar. Dan hekk kif fl-Isptar Mater Dejjem total ta' 31 pazjent li huma pożittivi għal COVID-19. Blatt ta' persuni fit-taqsima tal-kura intensiva jibqa' 2. Net News bat mistoqsijiet lil kelliem mal-Ministeru tas-Saħħa biex tingħata aktar informazzjoni, partikolarment dwar il-vittmi. Madankollu, fit-tweġiba tagħha l-kelliema qalet biss li l-Ministeru ma jistax jagħti informazzjoni. Dan minkejja li sa ftit xhur ilu, l-istess Ministeru kien jiddikjara li uħud mill-vittmi kellhom kundizzjonijiet ulterjuri ta' saħħa. Sa dan it-tant, fl-aħħar sigħat instabu 49 persuna pożittiva għal virus, filwaqt li 43 persuna huma meqjusa bħala mfejqa. Minkejja li swab test ġimagħtejn wara li persuna tkun ir-riżultat pożittiv m'għadux obbligatorju. Fid-daw ta' dan, il-każi attivi huma ta' 723, hekk kif it-total ta' każi pożittivi mill-bidu tal-pandemija u ta' 36,475 fil-waqt li dawk meqjusa bħala mfejqa issa jammontaw għal 34,912. Sa dan it-tant, fl-Ingilterra, il-Ministru responsabbli mit-tilqim, Nadim Zahawi, ikkonferma li dan ix-xahar se jitlu fis-seħħ il-pjani għall-introduzzjoni tal-vaccine passports fin-nightclubs u f'postijiet oħrajn ta' divertiment li jkunu magħluqin. Iżda din l-iskema spiċċat fil-mira ta' kritika mis-sidien ta' diversi postijiet u minn xi deputati parlamentari għalkemm Zahawi qed jinsisti li dan il-pass għandu jaċċerta li l-ekonomija tibqa' miftuħa f'sitwazzjoni li minnha tibbenefika wkoll l-industrija ta' divertiment. Dan fl-istess waqt li anke l-Iskozja ħabbret li l-vaccine passports se jkunu meħtieġa minn dan ix-xahar biex in-nies jitlu fin-nightclubs u jattendu avvenimenti tal-massa.